Nafu f'dawn il-ħinijiet ta' War of Sinar u għal dawk li tseguna wkoll fir-repetizzjoni tard fil-għaxija illi fil-waqt li ntuhom ukoll lejl ta' mistrieħu lilkom intuhom il-kumplament tal-Waran of Sinar it-tajjeb bħal delħin ninaqdu għas-sezzjoni Witch in Witch flimkien ma' personalità. U llum bi pjaċir nilqa' miegħi wieħed mill-ħbieb kbar tiegħi. Ovvjament illu fix-xandira l-bosta snin, ħafna snin qabli. Biss meta kelli l-okkażjoni li b'xi mod jew ieħor kelli wkoll konnessjoni anki f'dan ix-xogħol stess tax-xandir, dejjem sibt għajnuna u anki wkoll tagħna pariri siewja. Qed nirreferi għal ħabib tiegħi George Peresso. Insellem lek, George. Sellem lilek u telespettaturi ta' dan il-programm u tal-istazzjon. Grazzi tali għal-qatt il-qajt waxxettajt istedina, napprezza ħafna. Nisbħalkom għandi rispett kbir minħabba li ovvjament intom ikona fix-xandir lokali u ġbera. Ilek għal-bosta snin. Namlu li nistaw, jina minn dejjem kont inħobb ix-xandir anke meta ma kontx fih. Allura isek naturalment tersaq lejdana ix-xogħol. U billi tħobbu ix-xogħol tagħmlu bil-qalb u tagħmlu b'ċerta professjonalità, b'ċerta responsabilità barra li passjoni biss. Passjoni mbagħad titturija. Turija waqt li qiegħed tippreżenta l-programm, ma wara dik il-passjoni hemm preparazzjoni, hemm dedikazzjoni, hemm responsabilità. M'hemmx dubju. Ħanaddu biex naraw l-ewwel ritratt u ħanitlob lil direttur tagħna viżiv lil Wilfred Karwana li ntieħu wkoll il-kumplament tal-jum it-tajjeb, hemmhekk qiegħda naraw il-Birgu. X'konnessjoni għandek mal-Birgu? Għax fil-Birgu twilidt. Huwa għandi konnessjonijiet mal-Birgu minkejja illi jiena tlaqt żgħir mill-Birgu. Disa xhur wara li twilidt, jiena twilidt l-għada tal-Vittorja tal-1939, żgħir m'għadniex. Imma tiskanta minkejja illi jiena tlaqt żgħir mill-Birgu, konnessjoni mal-Birgu dejjem żammejta tul is-snin. Kemm dik li hija storja, kemm dik li hija rispett lejn dina il-belt li anki nagħmel xogħlijiet permezz tal-gażini ta' hemmhekk tal-kunsill b'mod partikulari. Tili aħna li għandna n-nies tal-kottonera, anzi ħanġbor lilek miegħi in-nies ta' madwar il-port. Il-port għalina mhux jifridna, jaqadna. U jagħtina ċerta individualità tagħna. Nies tal-isla mod, nies tal-belt mod, nies tal-bormla mod, nies tal-birgu mod, jiġġieldu bejnithom isom klipuqtat. Imma hemm ċerta identità. Jien li nexta il fuq mill-imsida. Jiġri jgħiduli, ara intom bħalna, ġieli jgħidulek b'ċertu sens ta' rispett. ċertu sens ta' rispett jgħidulek. Iġbir ma jiena l-ambjent tal-port kollu nħobbu jien. L-isla nħobba, l-bormla nħobba xiex hemmhekk u tal-limt hemmhekk. Il-birgu naturalment għax hemmhekk għandi l-istorja ma tistax tħobb lill-Malta. Għalhekk ma tħobbx il-birgu da għala. Definittivament. Għala il-President il-Lummejjed Guido De Marco meta ġie darba jinawgura xi ħaġa qal biex tkun taf l-istorja tal-Malta titkun taf l-istorja tal-birgu. U jiena hawnhekk ukoll ħanieħu l-okkażjoni biex inselli għall-Professur Rejman John li wkoll huwa storiku u mhux l-ewwel darba li tkellimna propju fuq il-kottoniera b'mod partikolari fuq il-birgu. George, semma il-port il-kbir, il-portijiet f'pajjiżna u appuntu għandi ritratt sabiħ immens ta' George, tipikament George Peresso bil-lobja. Illum qiegħda magħna wkoll hawnhekk. Noħroġ mingħajrha, ġieli ninsija warajja wkoll ta' imma jassoċjawha miegħi allura jisimi. Saret x'ismux hekk George. Għal żewġ raġunijiet nuża. L-ewwel nett umuristikament imma biex niftakar fejn irasi. U t-tieni nett għaliex iżżomm li xahri wkoll f'postu għaliex ina xahri irbell iktar milli, allura nżomm hemm, però taj jekk inħobbu. Għadli għax kultant ċerti affarijiet ma jgħodu lek mhux ukoll vera jixraqlek. Mhux speċi jixraq li jien għadli jixraqlek. U dawk ir-ritratti kienet ħaditom li ħabiba tiegħi. Biex nagħmilhom fin-naħa ta' wara ta' ktieb hemmhekk appuntu hemm Sant'Anġlu, imma dak il-ktieb kombinazzjoni li ġibtu bħala ritratt tiegħi kien l-istorja hija bbażata l-aktar fuq
il-furjan, hemmhekk il-ġnien tal-miratur hekk tara sewwa u l-belt. U minn hemmhekk dal-karattru kien jara li hemm mill-kottonera x'kien ġej minnaħa ta' ħażabbar ma rsax lok dawk l-affarijiet. Tidħol spiss il-belt pereżempju? Iva. Jiena l-belt namrata tiegħi. Ma toqgħodx hekk ma tidħolx il-belt. Darba fil-ġimgħa rid nidħol u għandi ċerti postijiet nżurhom daqqa biex nikol ċertu tip ta' aġin. Aġin partikolari. Fil-forn hawn l-ispagetti l-forn ta' fiex qed dallu din. Daka meta jgħidu li m'għandniex. Għal ċerti birra, għal ċerti meżej, għal ċerti ħwienet tal-kotba speċjalment. Mbagħad naturalment għal kultura milux mort mat-tifel. Nissuġġerixxi lill-telespettaturi tagħna li jmorru jarawha il-wirja tal-assedju x'hekk. Xi ġmiel iva, kellha l-okkażjoni il-belt taħna hija apparti li jiena ktibt ukoll dokumentarju iktar minn wieħed fuq il-belt jiena, hija mhux biss tal-beltin, imma hija tal-Malti ukoll. U aħna affettwożament Mela ma nafx ma nkun nitkellem dal-aħħar. Insejħula l-belt, mhux Valletta, toħroġna kubri kirkar ma sejjer sal-Valletta. Ngħidu sal-belt. Belt hija l-belt Valletta. U taqbel l-ġejt ukoll f'dal-argument illi għandna nibqgħu nsejħula bħala l-belt Valletta mhux Valletta biss. Jiena allura ngħid fil-mod mitħaddet iktar toħroġ lok tajjeb. Mhux sejjer sa Valletta. Sejjer sal-belt Valletta. Sej, l-aktar sal-belt Valletta. Imma anke l-belt waħida hija affettwoż. Bħal ma jiena ngħid sejjer nara l-ommi, mhux sejjer ngħid se nara l-ommi s-Sinjura Carmen Peresso. Fimtek. Tifhem, hija hemm ċerta intimità meta tgħidek. Ħalli meta inti qed tikteb fuqha b'mod formali xi dokumentarju naturalment. Kontu jew qegħdin mhux ħażin aħwa inti l-kbir. Ejja, jiena l-kbir, ejja. 10. 12. Jiena l-kbir twilidt il-Birgu, hu twildu Bormla, x'imbagħad naturalment tal-gwerra morna aħna ġrejna mhux ħażin konna rifuġjati Birkirkara għal xi żmien il-gżira, bqajt inħobba l-gżira wkoll jiena. U Birkirkara għadni ngħix hemm sal-lum, sagemm imbagħad sibna post Bormla. Mhux xi post sabiħ, imma l-ambjent kien sabiħ ta' wara l-mitħna ngħidu lu aħna sakemm imbagħad morna ħażabbar u baqajna hemmhekk sakemm mietet il-mammi fil-fatt milux li beħħina dar. U ħaspeċi ma ħażabbar kelli rabta wkoll għax kien hemm il-nanna, kien hemm it-tzijiet, kien hemm il-kuġini, eċetera. Ma tiskadda. Aħna konna noqogħdu fil-bidu ta' Verdala tal-aħħar ta' Bormla. U meta morna konqogħdu fil-bidu ngħidula triq il-ġdida ta' ħażabbar, kull m'hemm kwarta mixi. Imma tiskanta kemm tara differenza. Meta kont tifel żdejjer jien kont inħossa din għad-differenza. Min kien il-pelestru tal-familja, l-papa jew l-mama? It-tnejn. Aħna kienna rispettu biża minn missieri, kien daqsxejn ta' disċiplina. Imma kellu sense of humor minn kien jafu sewa kellu sense of humor. Kien nidhem li kien jaħdem ħafna. Kien ix-xogħol tiegħu? Ix-xogħol tiegħu tad-dadi forsi jaħasra miskien id-dadi kien meta kien għadu qabel il-gwerra kien għamel kors ta' master tal-irmonk ta' tugboats u laħaq u kellu paga tajba jifri qabel il-gwerra. Imma sfortunatament kien bib is-sabbat ma' jdejħ, għamil il-kankrena kienu se jaqtawlu jdejħ. Dak iż-żmien kien qed diħla l-penicillin, imma nixilhom jaqtawlu bis-subaħ. Biex tkun master ta' vapur bħal ma huwa tugboat li jrid ikun li jkollu inkalla tibqa' diħel f'xi vapurija, jrid ikollu 10 tiswaba. U mbagħad mar gwardjan iddejja għaliex beda jara ċerti affarijiet li fil-morali tiegħu ma kinux kien jaċċettahom. U mbagħad sar joiner u baqa' segem u però bħala part-time job ma kien jaħdem sewa fit-tard. Kien mastru daxxa, kien jaħdem mara ħelwa sabiħa. Għatfadilkom xi rekordi tiegħu? Eħe, kulħadd għandu xi ħaġa fid-dar tagħna. Sfortunatament imbagħad meta miet ċerti affarijiet ma tkunx taf fejn sa tpoġġihom l-amara ma taqbilx eċċetera. U kważi ħarġet inna qalbna biex ħlisna jew ma nafx fejn marru ċerti. Imma kulħadd żamm xi ħaġa tiegħu ma mar miegħek. Bajtu ma' qudin bħal aħwa? Iva, niltaqgħu spiss. Tibu support mi xulxin? Iva. Meta kien għatenna mitethom konna niltaqgħu għandhomna fil-festil kbar anki.
anki xi birthday tal-mami jekk niltaqgħu għandha, mbagħad meta mietet bqajna xorta fid-dar niltaqgħu u nagħmlu ikla hemmhekk fid-dar alla volja ommi meqsek imma mbagħad naturalment issa dar mibiegħu u waqgħet. Il-mami kienet jiena kont il-fessudu tagħha imma kulħadd jista' jgħid il-fessudu tagħha. Ma jien billi kont il-kbejr u dana kienet tħobbni immens waqt nisalhom jien niftakar fiha kważi, mhux kważi nista' ngħid kuljum anke fil-laptop għandi ir-ritratt tagħha. Ħallitna tajta kbira, George. Hija 95 sena kien l-ħajja. Safti ċur qabel kienet jiġifieri magħha kien għadu mhux ħażin jiġifieri għadu. George, tellajt post inti fuq Facebook b'ritratt partikolari u xtaqt li norih. Hemm hija mira. Taka r-ritratt. Xi ġmiel ta' ritratt. Kienet ħelwa. X'għożla u x'bel. Eħe. Ifimni ġejja mill-kottonera allura fejn ċertu tip ta' moda anki fil-working class family kienu jitlu il-parasol, id-dublet daqsxejn qasir miftuħ, xarla bebe. Dak ir-ritratt sibrieħ fil-kartiera ta' missieri meta miet. Jiġifieri baqa' jżommu l-ewwel ritratt li tagħtu l-mami dak meta nnamraw. U interessant il-mami tgħidha di. Kienu Ma kienet taf skola mhux ħażin insomma, kienet mur is-sekondarja l-Belt is-Sentra u St. Louis Grammar School. Darba marru tal-ma tal-iskola r-Rabatu illum Malta huwa belt waħda u raħal l-wieħed imma dak iż-żmien. U meta raw li daw tfajlit bil-bebe u da, għallu ara bel-bebe bħal speċi xar sa kull ma kienx xar maqtuħ la bebe la Franċiża ngħidulu. Imma Baqgħu skantati llum ir-rabtin jiġu anke bina. Inbidlu wkoll. Ħa nurik ritratt ieħor. Ovvjament dan huwa ritratt reċenti, imma żgur li din ix-xena lilek tfakrek f'xi ħaġa partikolari. Hemmhekk qed naraw tifel, imma inti meta kont żgħir kellek inċident. Ħa noħduk ħafna snin lura. X'ara kien eżatt? Mhux meta kont żgħir. Meta kont żgħir kont waqgħet minn fuq il-bejt kont birkir kara kien hemm xi xrieki li kienu qalgħu għax kienet waqgħet bomba ħdej Santu Rocku. Waqgħu u laqatni tzija Maċ minn hawn semmilha l-unika tzija li baqa' li ħajja. U x'kien dak l-inċident tal-karozza li. Dak ma dak kbir ftit qabel ma żewiġ, ta' x'inhu żewiġ. Kont kbir? Iżgur. Kont qiegħed naqsam Mount Button Street. Hekk bdiet niżla x-xita, ħarixt minn bejn żewġ karozzi u tajritni karozza. U mort għaddejt minn dik l-esperjenza jgħidu l-out of body experience li bdejt nara li l-nifsi. Imma mhux tal-età li kelli għax inkun ġa fuq 30 sena sewwa, imma ta' 12 sena. Kif kważi 14 hekk kif kważi tlaqt mid-dar qabel ma tħall border. U narani mola fejn hemm il-kwartieri tan-nazzjonalisti minn hemmhekk. Qed nara l-inċident għaddej u jien nagħmel il-gabrioli u nitħaq. U ħdejja kien hemm Anġlu, alla volja ma kienx bil-ġwienaħ imma raftu li huwa Anġlu u n-nanna li jiena l-ktieb ta' ħajti ta' tfuliti semmejtu t-tifel ta' nanna x'in-nanna Marie kienet tħobni immens, mhux għax in-nanna filhom ma kienx tħobni ta' imma jien dejjem magħhom kont inkun. U n-nanna serja qalt li ġorċaq tagħha għaliex din hija ħaġa serja. U s-serjajt, un bħadġejt ftijaj, un interessanti biex nħodi l-okkazjoni anke biex nsellem ħabib komunitana t-nejn u koll mil-bel bħali. Kifin u min dina l-esperienza, nsib il-ċars Sabella Mizzi li sptar ħdejja, et nxġarra ċars. Għalli xej, kellek incident għalli jemmessa kollox sewa. Għax kien il-ħettija jimun bar naturalment batu għalih biex u għalek nishtiq li jina għint nselmu l-memoria tiegħu. Nselmu l-memori zbieħ ta' Charles li ovvjament palma dejjem ngħidu klifna ikona kbira fix-xandir lokali. Xi ħaġa interessanti, inti għattinna li inti separat però għandek relazzjoni tajba. Kemm hija importanti di u dan xtaqt insemmijilek ma xtaqx nidħol fil-ħajja personali tiegħek imma naf li inti persuna ta' ruħ u personali dejjem għamilt minn kollox biex wassalt messaġġi pożittivi. Kemm huwa importanti? Huwa importanti. Ma rridx nidħol nagħmilha tal-moralista x m'iniex dak tip, m'iniex nagħti lezzjoni tilħadd. Pariri, importanti anki għat-tfal stess, anki jien għandi tifel żgħir mhux hekk. Għandu s-sandu t-naċħil s-sena dal-għad fi frar. U dil-ħagġa li tibqa'
Jista' jagħti każ li bniedem ma jsibx għal xi raġuni jew oħra, tista' tkun tiegħek, tista' tkun ta' tieħor, jista' jkun ta' train, takes two to tango, basta ma jkunux affarijiet daqshekk serji li tagħmel, ma' sempliċement li deċidejna li ma stajniex inkom. Però għajna tiġi tgħinni mor ħbib li kellha baqgħu wkoll ħbib tiegħi, in-naħja tal-familji tagħhom baqgħu jiġifieri il-familja. Dawn huma sitwazzjonijiet fil-ħajja illi iva titgħallem timxi magħhom u naħseb il-parir li qed jgħidilna George għal ġid komuni nistgħu ngħidu ta' kulħadd. Kultant jidher kemm ħabba tfal. Le, imħabba s-sitwazzjoni kollha għall-paċi m'hux aħjar milli inti żomm il-paċi. Ekku, fil-fatt semmejt it-tifel u għamek għandek it-tifel tijak u ġvera kemmu għahelu. Xi ġmiel. George, ħobb, iħobb. Ħobb ħafna li. Għalli li ħobb ħafna. Ma t-tli tal-juma ta' li t-tifel il-bir ġampier u l-enja. Ġvili manger għirix fuq. Ma zzajr iż-żajr. Iż-żajr iż-żajr għadki uħtu jħobbu immens u għandu neputija u kolli tħobbu immens il-Karolin minna minn Selmila. Imma interessati da. Da parti li hopp il-mużika bħali, irrid isir pilota. Jiena l-ewwel ħsibt li da hija bħalma jiena meta tkun żart tissir fireman u dawn l-affarijiet. Imma jistudja u ħallasnilu kors biex imur jagħmel ta' pilota u għadda tajjeb. Natura hemm l-instructor Aeroplan Żgħir mingħajr ma tella u niżlu ma qed isuq u għandu kollezzjoni ta' aeroplani ta' kull dana kull airline u hekk qed jipprova jġemm anke meta ħutu jsifru jew ħbib tagħna jġibulu dejjem xi tankoraġġih. Le u jaf aktar minni għax kuljum jara programm fuq l-aeroplani, jem għujat fuq Discovery, u jena kultat laqas bisni fimom, għax ċerta terminologija, nejdlu xqal ġorġ u jispiegali, jew nejdlu għali xamelek, jidli għax dinjen, u jew, imma, irrit jisir pilota, it-tama illi narame fejsan ġib dal-flus, għax biex jittir vera li taqla l-flus meta s-sir pilota, ma biex jissir jibsa. Sakem s-sir. Ma l-bambin jiprovdi, da? Fejem rida tajba l-bambin jiprovdi. Minda sek. Fordin inti nannu? Ibe, ta' Karolin. U n-nepotija tħobba. Uj. Din n-nepotija? Jem. Tiskanta xej ta' tifla jem. Jittifel juqotaw dex il-gbir. Kemm tħobb lil San George, mhux għax il-Santa Marija ma tħobbix ta' biex niftehem. Imma billi f'dik l-umma ta' frita festa bħal mit jgħidu l-oħrajn għandhom il-San Juan Pablo, l-oħrajn għandhom San Domingo, l-oħrajn għandhom hekk u tal-Karmu l-oħrajn. Di, ta' darba snin tkatalek lin. U kull marida tal-birthday statwa ta' San George. Horse abjad. Horse abjad. White horse imma u inqalleb minn hemm, minn sib minn hemm. Sibtilha waħda kbira, tifel qalib għalli raba ġibli x-statwa għaliex narmaw bl-istatwi kellha. U sibtilha waħda żgħira u ferħed biha. Għadni ma tajtilix, għadni ma tajtilix għax kont ili nfittex. Issa dil-ġimgħa tkun għandha. Proset. Inti meta saqsejnik xi ħaġa għadtilna għatlek xi idej qed li d-difetti tiegħi f'ħadd ieħor. U jdejk ukoll nies li ħlif li kraħ ma jarawx, fuq din tobbot nies negattivi. Eżatt, eżatt. Imma ħa fuq l-ewwel parti. Għax dik qisha battuta umoristika meta darba saqsew ili jien kien Tony Barbaro Sant niftakar kien hemm l-intervista. Qedlu Tony jdejquni d-difetti ta' ħadd ieħor tiegħi f'ħadd ieħor. Għax tagħna minn ma rridu d-difetti nagħtuhom naħsbuhom li mhumiex difetti. Imma mbagħad meta tara d-difetti hekk f'ħadd ieħor ipproġettat fuq il-paċenzja, allora jdejqek li ħadd ieħor ikollu d-difetti hekk. Anki għaliex inti li kapaċi dawk id-difetti jkunu fuqek qed tgħid. Eżatt, eżatt, tiegħek għalhekk idejqu. Imma fik dawk id-difetti kapaċi trażżanhom, kapaċi tħaddimhom, kapaċitatihom lil-ġim, kapaċitatihom ċerta direzzjoni. Per eżempju, minkejja li jinbniedem paċenzjuż, imma l-ikbar difett li għandi li f'waqtiet hekk f'sekonda nitlef il-paċenzja, nitlef is-sabar. U leħni jola u imma waqt li qiegħed nirrabja da ġa qiegħed jiena stess ngħid x'inhu x'qed nagħmel. U wara jiddispjaċini ħafna jiġifieri qed biex għax inkun tlift l-immaġni li ħadd ieħor li jista' jkollu tiegħu innifsu, imma x'inkun xellift l-immaġni tiegħi stess miegħi nnifsi. Kemm idejquk nies negattivi?
negattivi ifimni ħafna għallum fil-Facebook mimlin baffariet negattivi jiġri jina b'nidem minn nifsi nħares ottimista ħafna, lejna ottimista. Issa memx għalfejn immorru nej negattività fejn insejħu hekk kbira komunitarja, imma anki affarijiet żgħar. Taddi meħdejn nies, jiedi l-bankina, issa ġew jaqilawha. Mhux issa, mhux mhux nirranġawha rridu. Kollox issib jsibu xara flaġina. Milux kont fl-isptar, ngħidlek di. Oh, kont hemm. Konti li xi żewġ minuti nistenna l-lift, ta' fit. Kien hemm waħda li kien ftit. Hi madof, ma seta' l-art liftsijiet għażlu, għax kien domna nistennew 3 minuti jew 4. Tistenni għadilha. Negattiviżmu da. Stenna n-nies tilajnu niżlin ringrazzja l-Alla li għandha. Mhux qed tistenna lilek il-lift mhux hemm. Mhux hekk li nkollu jaħdem daqiet, jiġifieri wara kollox, imma dik in-negattività ta' minna. Nies, illi ma nħarux lejn is-sabiħ tal-ħajja. Il-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni, ma mhux waħdu anki Dostojewski u oħrajn qalu x'sa jsalva d-dinja u hemm bżonn nużaw f'dal ġranet li għaddejjem minnhom bħalissa. Hija żbuħija, u żbuħija hija li inti tħarr mhux sempliċi żbuħija ta' ritratt sabiħ, ta' panorama sabiħ, imma inti tħares lejn is-sabiħ tal-ħajja li jinsab anki f'affarijiet li ħafna drabi mhumiex daqshekk sbieħ. Għan erbu ftit is-suġġett, għan urik ritratt ta' Bust, ovvjament m'għandniex ritratt tiegħu, dan huwa ċiċarun. Ċiċarun. Inti darba kwotajt u għad li dan kien persuna li ġielet għall-libertà tal-espressjoni. U ta' Malta. Dana kien isu huwa wieħor ftit qabel ma' Ruma saret Repubblika ġifieri, qabel ma saret imperu, qabel kienet Repubblika. U daġġieli ta' drittijiet tar-Repubblika ta' żmienu. Ħadha anki daqsxejn kontra Ġulju Ċesri li rrid isir kważi dittatur, ħadha kontra oħrajn. Sfortunatament, imma l-oratorja li għandu hija sabiħ u ġieli tad-difiża tan-nies. Fosthom, f'waħda mill-orazzjoni sa xejn jgħidulhom, li jagħmel inverres iddefenda lil Malta u għandu kliem sabiħ fuq Malta, ftit imma bellezza. Għaliex kellna gvernatur ta' Sqallija jismu Verres li dan għamel herba minn Sqallija u minn Malta. Sera drappijiet pereżempju mit-tempju ta' Ġuno ta' Malta li aktarx kien il-birgu ma' seta' kien ukoll forsi Marsa Xlok, sera id-drappijiet li kienu ta' żmien il-Feniċi kienu għadhom hemm affarijiet. Għamel herba, għamel herba. Affarijiet antiki, sera affarijiet prezzjużi. U naturalment id-dej u daw il-Maltin u l-Isqallin u qabdu lil-ċiċerun li kien għadu avukat qed jilħaq u daw u għamilhom difiża tas-sew tajba. Jagħti deskrizzjoni ta' Malta, jagħti deskrizzjoni kif kienu jagħmlu permezz tal-molluski id-drab jagħmluh violans dik id-drab xejdu l tar-rejiet u Damask? Mhux id-Damask il- il-porpora. Malta kienet magħrufa għaliha. U għandu u hemm kien hemm ħsieb. Di interessanti, illi meta l-Imperatur Awgustus riet joqtlu biex għax hu kien kontra d-dittatura, kien sa jiġi Malta l-eżilju aktar 99%. Kienet tkun għalina San Paolo, kikuġi Malta dal-imbirek ta' ċiċerun miskin. Imma ipprefera imur lej Brindisi għax it-triq kienet iqsar. Sfortunatament qabduh, għatawlu rasu u poġġewa fuq stikka hekk, lanza kbira hekk biex ikun dan bniedem bħal dak spiċċa hekk ta' bniedem mill-aqwa tal-Ewropa ġifieri, tal-espressjoni tal-libertà. Kien jiġilet għall-libertà tal-espressjoni. Tal-espressjoni ħafna. Pereżempju kien hemm ħabib tiegħu li kien Sirjan. Billi l-imperatur ma kienx jaħmlu, kienu sa jkeċċuh. Għax qalu li da mhux ċittaj, u għamil difiża tiegħu, u għamil difiża tal-letteratura wkoll. Jiena biex nalqu dan l-episodju. Taf xħol ma għandi uġili t-tajt fajta fuq il-Facebook jena, illi innaħa l-oħra fejn hemm il-President Guido De Marco, ek fejn b'dak tal-ġelati, jagħmlu statwa ta' ċiċerun. Għax kien l-ewwel avukat li ddefenda
lill-Malta u x'post imma aħjar karren. Jekk mhux il-Belt, jekk mhux il-qorti, ħadi l-qorti. U nixtieq li dil-idea tiegħi joħodha xi ħadd u jagħmilha. Għaliex ħaqqu dal-bniedem li ddefendina u ma iddefenda l-espressjoni, iddefenda l-ġustizzja, iddefenda ż-żgħir, kien daqs xejn fanfaruni, kien daqs xejn kif titfanfarunek. Imma x'fiha ħażin, dawn wara l-glorja ta' daw in-nies jiena taffaxxinani, ma kenniex politiċi li kienu daqs xejn hekk. Imma kienu ħelwin hu, biss kienu simpatiċi. Kienu simpatiċi hu. Hemm xi ħadd ieħor Voltaire kien qal hekk. Għal lina ma naqbilx miegħek biss imma nara kif nagħmel biex nitħabat biex nindifendik. Kien jimpressjonak dawn it-tip ta' ħafna statements. Voltaire kien anjostiku kien bniedem kontra it-tip ta' Franza kif kienet maħkuma kemm in-nobiltà u kemm il-kleru li kienu jaħkmu l-libertà tal-espressjoni. Kien bniedem tal-Illuminiżmu meta l-Ewropa bdiet tiżviluppa u toħroġ fil-veru sens tal-kelma mill-Medjovu, mill-ħakma tan-nobiltà tal-aristokrazija u tal-kleru. Imma kien bniedem filosofiku u anke fil-kotba tiegħu għallem ħafna kien qabel żmienu biex ngħidha. U din l-espressjoni li inti kif semmejt Karl hija tagħmilu ġieħ lil dan bniedem. Ilha għaliex nista' ma naqbilx miegħek għal kollox 100%, ma jiena n-nies li niddefendi id-dritt li inti tgħid li ma taqbilx miegħi. U dawn nies bħal dawn fl-Ewropa ta' żminna ma rridux ninsew. U llum ma rridux ninsew. Għax jiena nista' ma naqbilx ma' ċerti affarijiet. Imma inħallik tgħid. Għax x'jiswa li inti li taħkimni xi darba jew oħra la sa taħkimni sa niskappa. Għattu kol, George, biex inkompli għaddej fuq dal-argument, inti għat il-soċieta li t-inċensura, għat t-inċensura li l-annifisa. Għamil da xej studju. Interessanti hija. Jina, minna li ktibta fil-Facebook jew ximkien ktibta jina. Għaliex, għax, met inti għat t-ċensura li l-ħat ieħor, inti għat turi li inti mintix kapaċi taċċetta l-kritika. Li inti mintix kapaċi taċċetta li l-ieħor li mhux bħalek. Li inti fraġili. Li inti għandek bżonn lajnuna ta' poter li mhux interjuri imma ju esterjuri. Issa daw l-affarijiet jagħmluhom nies kbar, pereżempju ħan semmilek Berlusconi kont qed naqra li kien hemm xi kittieb illi kienet ma kienx qed jaqbel miegħu mal-kitbi tiegħu u ma ħallix anzi sa ħan sitra pereżempju li jiġi pubblikat xi materjal tiegħu fil-kumpanija tal-printing ta' Berlusconi. Insejt min kien dana imma huwa premju Nobel, ġifieri da. Tiskanta, maħalliex. Imma tara, kemm. Sa Berlusconi huwa. Eżatt, saħtu. U bniedem li għandu denim. Imma dawn in-nies għandhom time bomb fihom. Biża? Li huja il-biża minn min jaf aktar minnhom. U il-vanaglorja żajda l-istima żejda tagħhom infishom. Din hija time bomb. U teqridhom. Allura tiskanta illi nies bħal dawn fl-aħħar mill-aħħar jaqgħu vittmi tal-istess arroganza tagħhom. George, ħanorik ritratt, ovvjament din hija r-revista Charlie li għamlet ħafna kontroversi u ġara dak li ġara anke wkoll fi Franza, propju wkoll sfortunatament fi Franza f'Pariġi li jiġru ħafna affarijiet anke wkoll riċenti. Ok, ma taqbilx imma pereżempju li daw tip ta' magazzins jiġu ċensurati, jew inkella għandek temmen fil-libertà tal-espressjoni ta' dak li jkun. Jew għandek tkun kaut ukoll, jew għandek terfa' responsabiltajiet. Ħan li naħsibha infihem femti kif naħsibha jien. Qed ngħidlek bħala kittieb issa wkoll bħala awtur. Kollox sew. L-ewwel nett trid tkun responsabbli tal-azzjonijiet tiegħek. Qed inti sa tagħmel kritika, sa tagħmel satira. Trid toqgħod attent li meta għandek persuni aktar sensittivi minn ħadd ieħor, trid toqgħod attent kif. Imma ma jfissirx li inti għandek tingħalaq fik innifsek u ma tagħmilx dil kritika. Il-kritika li saret lil-dawna ta' n-nies ta' dina il-rivista satirika kienet illi forsi ma kienux
kawti kienu qegħdin jilabu wis mannar b'dana kollu ma tagħti l-ebda fejna fina l-ebda dritt lil ħadd ieħor li joqtolhom. Iġġieldilhom bl-istess arba jekk inti kapaċi mela toqtolhom x'jiġifieri. Titkun kawt jiena bniedem li niktiba s-satira fir-romanzi tiegħi u l-kritika u natija fejn kombinazzjoni semmejt il-ċiċerun darba kelli sensila li s-xandret kemm fuq Radio Malta kemm fuq l-artikej jisima dan x'ċiċerun hu. Għamilt logħba dan x'ċew imma ċiċerun. Il-ħajja ta' ċiċerun mod satiriku u kont nagħt dan inniggess fejn hemm kultant laqas kont inkun żgur jiena, għas kont inkun naf, li l-qatt fil-laħam il-ħaj li xi ħadd, ġieli ġew ġabid li l-attenzjoni, taf li dak il-kas. Ngħidlu ma nafx jien, imma dawn huma fatti. Wassal messaġġ. Dawn fatti li jiġri, imma b'mod umoristiku li forsi jeseġeraw. Imisshom ħadu tal-ima daw in-nies li ma jiena però f'dana l-kuntest qed ħaġa oħra wkoll. Illi nies illi ma jafux jaċċettaw ċajta fuqhom infushom u fuq anki l-aktar ħaġa dinjituża illi Alla li għandhom kważi kważi inkluż Alla x'Alla għandu sense of humor laqas nirrealizzaw. Huma nies li huma skomdi fis-soċjetà, huma dawk in-nies li nibża minnhom u dar li qed jiġri f'dal-aħħar huma appuntu ma rridx niġġudika l-mentalità tagħhom, imma l-azzjonijiet tagħhom iva niġġudikhom. Huma dawn in-nies illi m'għandhomx sens pożittiv tal-ħajja, ma jafux jgħix ma' ħadd ieħor. U intek ma tafx tgħix ma' ħadd ieħor, kif sa tgħix m'Alla. Ekku. Naħseb dan huma statements interessanti li qegħdin niskopru wkoll mingħand il-mistieden speċjali tal-lum George Peresso. George, ħanorek ritratt ovvjament ta' ħafna snin ilu. Arminaw. X'kont tagħmel hemm? Hemmhekk editing? Ejja, bħalma taf illum, illum Alla jbierek. Jilqasna fil-ħaddim hom kieku tal-lum. Illum bil-computer, bil-digital, illum għadhom jeżistu. Ħaddem. Ija, dok, aħna, għax aħna konna diretturi, producers, u rridu namlu l-editing aħna konna. Bil-xismu, bil-reels, u ħofna minna ma kunix jaħdi. Ma kunix jaħdi. Konna niditjaw fuq il-tertu għan negativa. Għalma kunx nara għal pozittiva kultad nejt diċini di l-istampa, għalla volja tkun mortint, għasib wara meta tibat il-xi kamra me jiffilmi għalli, għax fuq negativa. U niftakar darba, mux sa tidera għonek, et indawar dak l-imbirkil ta' rjessi. U ħarab li. U jena, bil-ħamma li mortint, u dem, hireċ, u niftakar il-rabjajt. Rix tnajat fil-kurtur. Et tilom meta, jena sir id-dar. Meta tirraġġa huwa niġi. Ħareġ ċarsa bilha mizzi minnu fiġi. Ġara. X'ġara George. Qed tu dal ġara ċars, jien sejjer. Murmur id-dar ruħi għalli issa strih, kull xi ħaġa u hekk ġejjaħ. U bad għad naturalment jien ma nofx imma kienu perikolużi għax kienu qodma. U bad minn ta' George li rabja. Eżatt, eżatt. Imbagħad daħlulna il-machines l-oħrajn bil-low band, bil-high band, l-oħrajn insomma lilhom iktar faċli. Naħseb li għandek xi ktieb id-dar ma jintju. Mhix ħażini. Din librerija l-qalbi għandi iktar minn waħda taġi fil-kurutur, fl-hemm u law. Sfortunatament għandi wkoll kotba taħt is-sodda jew f'xi garax. Għalija ngħid sfortunatament. Il-kotba issa għandek tifel u qed tlumurix fil-garax. Tixtieq li nixtieq li għax ma m'għandix fejn inżomm aktar. U kultant ngħid ma nixtriex imma nixtrita, u kultant id-dobba, eċetera. Jgħu hekk il-fira. Dika l-librerija jien kelli fost ix-xewqat li kelli kienet illi meta sakemm imut ikolli mill-inqas tliet affarijiet. Librerija dak li stil, stilek, stil antik u għamilta. Minnaħa l-oħra tal-ħajt u s-saqaf kollha u mlejta kollha. U tili xewqa hija illi ikolli pjanu. U xtrajtu, għattifel. U t-tillet ċewqa ma seħħieġ. Illi ikolli dar biċċa għal-għazajra kamra jew tnejn fejn uqgħod hemmhekk. U nsir dak li jgħidulu bil-Latin bukolikus, ġifieri bniedem marbut mal. Imma qatt mu tard, qatt mu tard, qatt mu tard. Għax jiena għalkemm jiena bniedem tas-soċjetà kif qed l-egnar ta' Sibt iltaqa' mal-oldtimer sħabi u mmorru nieħdu. Inħobb mu nieħdu birra u nieklu u niċċajtaw.
Imma nħobb inkun waħdi, anke d-dar kultant, naħseb dak kien id-difett ta' nies li jgħixu miegħi kultant illi ma setgħux jaċċettaw li jiena ninqata' fija n-nifsi. Imma ma nafx inhi għax ħa nitkellem fuq George, jien ukoll minħabba li involut ma' ħafna nies u hekk, u nħobb in-nies u ħobb il-ħbieb u nħobb il-familja, il-mara u t-tfal. Imma dik is-sija sa tgħi anke jkun tard fil-għaxija waħdi. Eżatt. Tirrida mal-iPad illum il-ġurnata, mat-tablet, jew inkella ma ftit karti nħarbex xi ħaġa, jew inkella jiena dilettanta xi affarijiet tal-vari u hekk semmejt il-vari ftit ta' żmien ilu, ftit tal-ħin ilu, u noqgħod nirranġa b'xi daqsxejn pinsel waddiri inħobb il-ħinu. Però naħseb huwa George naħseb huwa xi ħaġa importanti li l-bniedem isib daqsxejn ħina leħin nifsu u lilu nnifsu wkoll. Eżatt, poġġejtha sewwa li għalih innifsu u lilu nnifsu. Għax inti għalih innifsu kellha sir egoista jekk ma imma lilu nnifsu għax inti meta ssib lilek innifsek tirrealizza li inti no one is an island, kif jgħidu dik l-espressjoni, ħadmu espressjoni, anki meta nkunu waħidna, l-ar solitudni u sotaqbel miegħi kar, meta s-solitudni hija imposta, meta hija effett ta' kawża li m'għandekx kontroll fuqha, dawn ix-xjuħ li jgħixu waħidhom, dawn in-nies mitluqa, dawn in-nies li m'għandhom xart, dawn in-nies li huma refuġjati, dawn in-nies li ma jafu l-ħadd. Imma dik is-solitudni li tfittixha hija benna, hija ġenna, anke Kristu fittixha is-solitudni, mhux biss f'dawk l-erbejn jum li għamel qabel ma beda il-missjoni tiegħu. Imma spiss kien jiġbor. Fil-bidja kien jgħidilhom vol diri issa l-ħin ta' mistriħalija. Eżatt, u kien jiġbor riflessjoni. Xiġbor u jmorru jitolbu. Mor kwieti. Eżatt. U s-solitudni tat-talb mi solitudni xejn għaliex kif tgħid Santa Teresa, Alla jkellem lir-ruħ fis-solitudni. It-talb sabiħ kif inti tinterpretaw u kif inti tesprimih. Tħobb l-annimali. Ej. Kenna id-dar dejjem kenna xi ħaġa aħna minn klieb sa ħwandak. Miet issa miskin. Ma kien iħobb nimbens. Ħassejtu? Ħafna. Għax il-kummenti li bdejt tibqa' anke fuq Facebook u anke ma' kollegi tiegħek. Ħafna ħassejtu. Dal-kelb speċjali, apparti li kienna Iehor jiena anke fil-familja tiegħi minna tal-mara u t-wliedi kollha jħobbu l-annimali. Anki ommi u ħuti kollha jħobbu l-annimali. Imma da konna mmorru il-fejna il-sanctuary ta' Marsa u kien hemm dal-kelb il-mara ġabitu magħha l-ewwel fostering u jiena dax ġej, ġa kienna wieħed kelb daqsiex, u aħna flet kull manna dax ġejja u dax ġej, dax ġej. Imma mal-ewwel inġibet lejja dal-kelb. U da fejn kien jgħix fis-sanctuary kien jagħmel għal kulħadd. Jimbaħ, jikdeb, ma jkunx irid jiekol. U għalik? U għalina xejn. Tant illi in-nies ta' sanctuary ta' Marsa Xlok baqgħu skantati meta kienu jaraha. Jiedu tal-istess wieħed. Imma da miskin kien trabba familja, twielet familja, u mbagħad għal xi raġuni newwa ra neħħewha. Allura ħassa, għax għan naħsbu l-annimali m'għandhom sentimenti. Mela m'għandhom sentimenti. Allura l-inna u kważi fehm li jien isni aċċettajtu wkoll, fehm li jien issa tajtu dar fejn joqgħod, mhux aktar jgħix mal-klib l-oħrajn. M'hemmx dubju li l-annimali. U baqa' rispettabbli lejla l-annimali għandhom is-sentimenti u persuna li prova jwassal kemm verament l-annimali għandhom is-sentimenti huwa Walter Disney għaliex fil-cartoons tiegħu mhux l-ewwel darba li rajna annimali li jħossu in-noqqas ta' mħabba minn familja. Ħana ddusa għal tliet ritratti għaliex il-ħin qiegħed jaqfas mhux ħażin huma George għandna ħafna xi ngħidu. Ħana ra wara xulxin dawn ritratti, dawn huma mumenti għal qalbek ħafna inti. Eħe, jiena nħobb noħroġ speċjalment ma' żgħir u anke ma' t-tifla ħafna billi iktar qiegħda Malta. Nħobb indawru daqqa r-raba, daqqa l-birigu li spiegalu, dak ir-ritratt li t-tifla toħdinna minn wara sar karatteristika tagħna. Allora nipprova nfhem u jien billi l-istorja nħobba allura biex ngħidlek naqsam dak li naf miegħu hawnhekk qegħdin il-birgu pereżempju wara hawnhekk u bil-kappell ukoll bħali dak li rajt qabel ta' ħdejn l-Unjoni Ewropea. Hemmhekk
kont mistieden mill-Unjoni Ewropea ma xi ġurnalisti u xandara Maltin biex immorru nifamiljarizzaw ruħna ma' Brussell u ħadd mal-bnan tartem. U niftakar meta kien hemm il-Kunsilli kont ktib tara tiftakar ix. Ħanara nippruvax niftakara. Sa noħroġ dawra mal-kostitwenti tiegħi b'għax kif għamilta issa ma bħal speċi imma ma tlajċ. Qatt ħajjarti ħaġa l-politika? La. Kien hemm ta' min ħajjarni ma. Le. Il-politika nħobba jiena. Fis-sens li ma tistax ma tħobbix. Ngħixuha. Mhux biss ngħixuha, għandna nagħtu l-kontribut tagħna. Ukoll, ukoll. Jien ma nħobbx il-politika ta' fuq ta' però nifhem, iżda nifhem li jrid ikun hemm xi ħadd. Nifhem min nimexxi u li mhix ħaġa faċli, jiena għandi rispett lejn min kun huwa onest. Anki jekk jiżbalja, anki jekk ma jżomx kelmtu, għax il-politika hija mhix ħaġa faċli. Però l-onestà hija importanti. Eżatt, ma mhux ħaġa faċli, imma l-importanti li jiġri kontinwa miegħek innifsek. Li inti onest. Ħares bid-diffikultajiet kollha li għandna aħna f'Malta ta' f'Malta u forsi l-fazzjonijiet il-politika ngħixuha kultant kif ngħixu l-festa tar-raħal. Però huma minimi ħafna ħdejn ħadd ieħor ukoll. Imma aħna għandna wara kollox sabiħ li għandek nies li ma jitħaltux ħanejda ċarawton. Imma mbagħad il-biċċa 90% ma jaqubu li daka blu, dak aħmar u dak isfar u dak aħdar jitħaltu. Milux mort għal tnedija ta' ktieb f'okkażjoni ta' 40 sena ta' klabb mhux nsemmi biex ma għax irrilevanti. Imma ħadd pjaċir dik l-atmosfera illi kien hemm u anki n-nies illi stiednu kienu minn żewġ partiti u anki n-nies li kontribwew biex jiktbu f'dan għal-ktieb. Kienu irrilevanti għax ma jimmetta xi ħadd qalli qetlu lili tgħidli qetlu jien naqdik bħala ktieb. Sekk, għalf li bjena. Ħan orik ir-ritratt tal-Papa Franġesku, ħan ispiċċaw bih. Ħan lampat fid-dinja. Però ma nafx ma' dan il-Papa, kull min b'xi mod jew ieħor jew jaraħ jew jisimgħu jibda jikkonvinċih. Huwa konvinċenti. U ħafna xina l-insegwi kultant mhix kultant spiss. L-istazzjoni Italjani nara nies li naf li huma agnostiċi m'għandhom rispett kbir lejn dan anki jew Malta naf nies agnostiċi u tafhom it-tista. Allura hawnhekk niġu għal dik il-frażi wkoll kemm hi sabiħa. Jista' jkun ma naqbilx miegħek imma. Eżatt, da qed ma nista' naħdem miegħek. Papa qed imexx il-Vanġelu, ma qed jagħmel xejn speċjali, ħalif qed imexx il-Vanġelu. Jiena interessanti kar. Inti kont ta' fuq qabel. Le mhux nafuq qabel. Jiena billi meta il-Papa kien qiegħed imut u jiena nħobb insegwi l-affarijiet tal-Vatikan. U dejjem xtaqt li konna Papa bħal dan. U inzertajt, rajt fuq u kemm meta u rajt xi ħaġa li kien kiteb, rajtu da sejjer għal-konklavi bil-mixi, bil-bagalja bħalma kelli meta kon relax. U qed dan ixtieq li jsir Papa jien. U qed il xi ħadd qedtu da se jkollna Papa u tela. Imma l-iktar ħaġa u dan u bdiek permettini. Jiena nsib, mhux qed ngħidha ħalli nagħmilha mill-ewwel għax naħseb li niġi interpretat ħażin li jiena rasi kbina. F'ħafna mill-kitbiet li nagħmel jien, speċjalment fir-romanzi tiegħi, sibthom fil-kitbiet tal-Papa. Il-famuża frażi hemm bżonn illi l-nisranis l-aktar is-saċerdoti ħammeċ idu u jagħmilha rieħa ta' bejjem, jiena ktibta xi 4 snin ilu ġifieri kienu dlaqqas tela' Papa. Edha fir-romanz tiegħi il-werrieta tar-rieħ. Tiġi kommentata qiegħda hi. Eżatt, u 4 snin ilu ħriġtu dan il-ktieb. Parti li kont rajtu fuq ir-radju, imma ħafna affarijiet oħrajn. U jiena bdejt ngħid ma niskantax. Għaliex qegħdin nixorbu mill-istess għajn il-lajn tal-Vanġelu. Imma milux il-Papa mar b'Kuba. U fost il-kotba illi taħ bħala rigal
lil-Fidel Castro, għax kien talab, meta kien mar Benedetto 16, kien talbu xi ktieb biex jaqra spirituali, ħadlu ktieb jismu Vangelis Komodi, ta' ċertu Assis jismu Alessandro Pranzato. Ħareġ fl-1972 dal-ktieb. U għandek minnu? U għandek minnu, jien kon ġibtu għax kelli bżonnu dak iż-żmien. Unsib illi l-Papa sa' ġimgħa ilu kien qiegħed jikkwota kważi kelma b'kelma minn dak li qal da' Alessandro Pranzato jismu Vangelis Komodi. Alessandro Pranzato kważi kien se jiġi skomunikati mħabba dal-ktieb. Kważi ma ġiex. Għaliex fil-Knisja dejjem dejjem illum il-ġurnata huwa. Imma da qed imur lura l-1970 ara kemm ilu. Kienu se jiskom se jipprojbu l-qarita dal-ktieb insomma. Imma fil-Knisja dejjem hemm nies aqlin aktar minn dawk li huma kons. Le aqlin għalim sin stajb qaddis. Aktar hemm nies aqlin minn dawk li għandhom li fil-Vatikan illum qegħdin jagħmlu ħsara tal-aġeb mhux biss lill-Papa, mhux biss lill-Vatikan, imma l-Kristjaneżmu kollu, lilek u lili, u n-nies illi nemnu fi Kristu b'ċerta inġenwità jekk trid. Jista' jkollna jiena u int għandna l-ikbar difetti, imma żgur fuq ħaġa naqblu li l-dak inħobbuh. Nirringrazzjak. Proset ħafna ħad gost ħafna li aċċettajt l-istedina u naħseb illi mżgur anke intom it-telespettaturi llum skopritu aktar dwar din il-personalità li nistgħu ngħidu hija ikona wkoll fix-xandir lokali, l-ħabib tagħna George Peresso. Ħbib, ħana qelbu daqsxejn issa suġġett u ħanitqu' ftit u ħammorru nintaqgħu ma' żewġ karattri ħelwin ħafna, Jesse u Juzi, u llum ħajidħol Father Robert ta' wkoll. Naraw flimkien.